għax mux nara bil-ċali. Hello, minn Malta, l-lum għet nibda l-vlog minn Malta, lissa miexja. Edha għal-Balzana li xammur nġibur rigal mill-Atrium li nista ngħidilkom x'inhu għax ħantiju l-lejla, ħanati rigal l-Elis il-lejla u l-Klaris ukoll, imma l-Klaris ġibtura mill-Olanda u l-Elis ġibtura minna u ġejt nġibru għax tqil, stajuti għala u tqil. U d-ġejt li nimxie għax mux il-bot. Tu naħseb indum daqsa kieku mur tal-linja peress li kif jgħat l-Atrium, insomma, minn dejja ma jaddux tal-linji diretti. Ma tantx abbot, naħseb li nimxie forsi 10 minuti kwarta. U daqt nasal għax wasalt dej l-iskola u dej l-akwadott. Xina għawa kantu mur skola by the way, Santa Teresa. Jek xi viewers kienu hemmhekk ukoll, naf li għandi xi nies kienu skola mi jaraw il-videos ukoll. Mela, żomta. Qed nipprova naġġel, ma naħseb kienet daqsxejn idea ħażina għax iktar ma naġġel ħanereq u suppost illum ħammur naqta' xahri issa tew kwart għax wara rrid imur il-posta wkoll irid niġbor package il-missieri, rrid imur naqta' xahri f'sa tew kwart u mbagħad illejla xi 3:30 minn għalija ħammorru bowling mal-familja ta' Daniel. Fl-għaxija ħanibqa' hemmhekk għax ħaniltaqa' ma' Klaris u Elise. So very packed day u naħseb ħajkolli mmur nbiddel issa nbiżdel outfit apposta għal-bowling jien. So issa jew nara nilbes xi ħaġa oħra u forsi nilbes anke t-shirt għax għandi feeling ħanħossi sħana bowling. Meħe, nkellimkom matul il-ġurnata u vera sħane. Like ma nistax nifhem kif hawn min jilbes il-ġgieget hawn Malta. 14 degrees qalu, ma tinħossa jsa 20. Kemm jiena xajni bl-għaraq. Asif filmi għajt wara l-Malta Post taxxa u l-Malta Post kelli għabti tingerger. Spiċċajt jisni l-mami, għatni tħattet ma t-nejta warajja, nejdu kemm huma disorganizzati. Jiena veru ma naqriċ ta' għax nifhem li bħalissa busy period u hekk imma hi ħanina tuma wis disorganizzazzjoni. Imma insomma, issa wasalt id-dar u bdejt neditjaw issa ħaniġi niekol is-sija. Baqali sija u kwarta kemm imur naqta' xahri, so hopefully nħaq neditjaw il-vlog għax kważi lesta actually. So supposta nofsi oħra lesti. Jew ħadd 3 kwarti għax dejjem hekk ngħid. Qed indurek by the way għax ix-xemx biex tkun tajba. Imma ħanieħdu il-minestra Tommi għax għamlet il-minestra u għandi xabarruħ. So jiena ħaniekol sorry ħda bil-mobile għax rilliet il-kamera fil-kamera sodda. Ħaniekol malajr nkompli neditja. U jien nkellimkom naħtamur nagħmel xahri kemm jiena looking forward biex naħslu għax vera maħmud. Hello, I'm a new woman. Qed taraw xahri mamul maqtuħ, nara qasir madof meta mmur naqta' xahri dejjem hekk. Naħseb kull darba li niġi hawn wara li qoqtajt xahri ngħidilha kemm hu qasir, imma dejjem nara qasir. Kont intu ngosti twali naqra, imma it's fine, kellu bżonna x'inni naqra ma naqta' u inni minn Lulju. Ħanurikom kif qedtilkom ir-rigali li xtrajt li Klaris u l-Elisa x'ħantihom millum. Bħalissa qed nara vlog u l-ħadd Gazwered Down. U issa ħangazwered Down it-tnejn ħanisfakom hawnhekk. Għaw dawl veru ħażin, imma ma jimpurtax by the way ignore li l-kamera ħassifer imma għax qed nisbarazza u ngazwer rigali. Is-soltu li Klaris u l-Elise dejjem nixxilhom l-istess rigali imma in different fonts, you know. Probably jekk intom xi grupp ta' tlieta, you get me. Tipo tixtru li żewġ teħbieb l-istess ħaġa ma ġast pereżempju different color jew hekk skont il-persuna, imma d-darba naħseb the first time ever li għal-miliċ xtrajtulhom żewġ affarijiet kompletament differenti. U lil Klaris xajtila matcha making set, shout out lil Nigel l-arus tagħha xi mort saqsejtu li tħobbu l-matcha għax minn għalija tħobbu l-matcha Klaris għax naf li tħobb tagħmel anke affarijiet hekk u m'iniex ċerta ma kontx ċerta jekk kellix imma m'għandix. U għalli anke jien nħobbu so gift għalih ukoll. U da kellu dal-matcha issa ma nafx kemm hu kwalità tajba sewwa. Imma da set ftaħtu ħanurjukom x'ftaħtu vera sabiħ. Isra minn żball ma minn għalija li ordnajt il-blu kien sabiħ il-blu ħafna imma ordnajt il-kannella b'żball. Ħadd żball. Dan huwa il-kannella għandha dan. U għawek fejn tħallat. Għandha met
għal-qiegħ tibgħu biex meta twaqqgħu hekk. Għandha dijaw biex titfalmaġa fiha. U di ma nafx xejdula li tħawwat il-maċċa. U l-Elise li issa da ordnajthom online u I was hoping li huma good size, imma ma nafx issa xajtila containers ta' ħġiex għal meal prep, għax she's getting into meal prep. U naf minn għalija sa fejna fina kella containers tal-plastik u darba niftakarittila investi in good glass ones għax jibqa' ħafna ħjar. U xajtila daw, issa jiena għalija dawn good size għax jiena da size nuża meta nieħu l-lunch, imma nispera li għalija okay. I mean mhux għal xi sellid jew hekk daw iktar għal xi ħaġin jew hekk. Ma nafx, issa nara hopefully good size u she appreciates them. Iż-żara l-loads ovvjament, għax jiena nifhem il-loads. Ma nafx tippreferix porridge jew overnight oats, ma darba mintilha overnight oats, so ma nafx hopefully it's okay issa. Ħangiżwer kollox għax x'enu. Fl-4:30 ħajġi għalija familja ta' Dani, so I need to hurry up. Dejna! Wasalna! Disaster, min ixtajba bowling jien. 2-0! Sat nifhem. Araw Daniel għamel spell. Daw għadini kallura, ma Matthew sejja tajja. L-naqa. Lesta, ovvjament. Disaster. Ma nozbel. Għadhom għaddejjin. Ma nasib ħanamlu lob oħra. Marilyn ir-rebbiħa. Asna feċ fil-vlog imma brejn oħra. Oh, I mean, we're not doing any better than really. Ejja! Lallu, għallaqa! Intilfeti! Intilfeti! Għara l-sandwiċa! 3, 2, 1. Hey! Għara ma minnedu! Taqt minn bowling biex niltaqa ma daw it-tnej. Ma dat-tnej. Li, I mean, kontent nitla fil-bowling, ta' xorta. Ma lej l-axħar bdejt nilab tajjeb, għax konta nitla, bdejt nilab tajjeb. Xwek, gutters bis kontent nitla, insomma. Missa, it's time for, it's girl time. Xiex. Id-jaqni ħafna bowling, jen, għax ma nix tajba. Anka jena nix tajba. U t-tissuġġeriex, ħana zdux ħanik, festa nkellimkom da. Il-plat to share, għanna l-sliders li hopefully jidurulna ma' z-zokra. Għedin naqra mbeddin. Cheers. Xaxux ba tajab. Għax ħabtani, għalek għedbitni. Cheers. Kinkom ma nismu għadni kuklab. Kam li jirtirajti. Toħ. Għasna bl-għarda bil-mur kwarti. 2023 Għara naqra xaħna ħnizer. Jenu di insomma, xenu di. Leve. Cheat month. Malla same cheat month. ċembru, jiġi ħafna kien tajjeb. U ta' madwa. ċepu ħalqom għad-dieta. Ux, La kelli għaw vera corner ħanibdilkom. ħana. Tajjeb da. Mija ħelwa, ma kolx kolla kolla għadija. Għax vera ħelwa. Tajjeb għalija. Mux ħanġi copyright ta' biski.
Mażel tsaf. Isma, għax inkella ħana mela u sofja. Nada bil-kamera. Take it your gift. Anka jiena ma ġibtix wieħed. Ma ma kellekx ix-xilna. Mux fejn. Ma kellekx ix-xilna tlek. Jena għatma semmejtek biex għan xjowli. Naf, ma kellekx. Daw ta' għidda. By the way. Waqt kienet nikol il-ħelu ħanibtaħ ta' ġimxa, kan ħossi tajba. Issa, tilom il-daw ukoll. For the first year ever. Mux għadilom xie ħaġa. It's a very personalized gift. I love it. So ħadilkom wieħed, okay? Okay. Min jibda? Min jibda? Gladys. Dawwara, Dawwara. Wrapping paper mux sabiħa sewa li kell ommi. Uweja ħelwa. Vera funny. Jitażel xħat jieħu drink. Jitażel xħat drink. Issa l-ħagġa jien. Issa l-ħagġa jien, kont ħan ixxilek ekku kol. Imma Manuel qalli, not her favorite drink, għatlu mux vera x'min għalija li. U jiena mxat niħu. Saqt konfermajt ma Nigel ukoll, għatlu tux tħobbu l-Nigel. Għalli Ivanka jiena nħobbu. U jien mxat niħu kafe. Kafejna. Ejwa. Inni 4-5 xhur. Good. Għatlu okay, mela you can enjoy it intu koll. U li dak liħor maċa. Liħor maċa. Ija, maċa. Ju, taħkem ma ħellu. Temmin emmin. Ovvija. Nisbel ġbok il-kalli, għax għamil zbal, rrit nixtrija blu u bizbal xajta kolor ieħor. I hope you like it. Għadi xeni, whisky kena bxaġa. Le, dik fej titfa l-spoon, fej you whisk din. Whisk. Le, għandek di, ma u koll, araħa. Għandek di, dil-ħagġuwa. Issa l-maċċa minn ixċerta if it's the best quality, għax ma nifimx sewa, imma... Minn fuq. 100% natural, hej. I wanted to get something a bit different. Sabiħ, process. Issa, inti, I hope you enjoy this sewa. Għalfej, I hope. Għaxet ninkwieta naqra. Moja, jimux faċi xofri. Imma it's a useful gift. Għabba t xikun pastasa fuq. Le, għadda s-saxu. Ma, minn fuq t-tiftu. Sorry. Ma taqtaħħadni, kolja d L-ignorjat, paper bag just Mara, naqa funny, ma... Aw, vera kelli bżon. Oh my god. Tal-ħġi. Taġġiż. Ux mandek, xux kolla tal-plastik li għandek? Okay. I hope daw għall-overnight oats, perfect size. Illa look, Daw- perfect lunch size. Okay, għax bejt ninkwita li forsi huma naqra xej żgħar. Le, tajjeb, għaxina. Ma tantx tiekol, eżatt. Għax jiena dawk le, dawn minn Malta għax provajt nifittex biex Imma I love how I hope you like personal they it. are. I hope you enjoy it. Vera spot on. U suppost leak proof, so jekk tikollok daqsxejn soppa u hekk. Yes, ħanini kemm intfellu. Ah, you're welcome. Hello. I'm in a very good mood. Għaliex ovvjament il-tqajt ma' Clarice Wellies u għarn ta' ma' Clarice Wellies vera nkun good mood. Ovvjament ukoll mort il-bowling li by the way kemm jiena ħażina bowling. U lej l-aħħar qabel ma tlaqt literalment bdejt nitfa' tajjeb għaliex imma għaliex tipo żewġ lob ġejt l-aħħar. Ma nafx minix tajba l-bowling, it's okay, kulħadd tajjeb f'xi ħaġa. Imma vera kienet ġurnata sabiħa afternoon imsomma x'dalodu kelli daqsxejn x'nagħmel. U to be honest kont qed nitlob li illum ħajkolli daqsxejn footage ħajkun vlog itwal mis-soltu, which I was hoping li tieħdu gost bih, imma naħseb xorta ma tantx ġi vlog twil. Għax meta naħseb fuq il-biċċiet li filmjajt, kelli ħafna biċċiet ovvjament li just ngħid hello in-nies u clips l-ewwel hemm. Għax meta, again, inkun meta niltaqa' ma' ħadd ieħor ma nqgħodx nifilmja aħna nitkellmu for obvious reasons għax bwan boring għalikom. U tu, ikun hemm ċertu affarijiet li ma nistax nitfaħħom hawnhekk. Very lovely day, sar ħafna ħin, vera domna rrednu for a change. Qabduli 3 tiħbib tfajliet u għajduli jekk ux ħajitkellmu, għax speċjalment aħna
konna għandna mal ovvjament minn-Novembru, so lots to catch up on, speċjalment għax l-Italja aħna konna veru busy dal-aħħar, so ma tantx kellna ħin naġġornaw lil xulxin daqsxejn fuq ħajjitna fuq chat għax aħna ovvjament dejjem nitkellmu fuq chat xorta waħda. Meħe, it was really fun. By the way, tarawni il-bist l-sweater li ngħid li ħan ilbes veru għal-qalbi madof dal-sweater. Veru sabiħ, vera happy li xtrajtu u mħallejtu xem għax għallu li vera sabiħ ukoll. Ħadd jħorġin ikkomplimentali. Il-kompliment ħuli. Imissa ħanala il-vlog hawnhekk ħammur naħsel wiċċi u nlesti għall-irqat xort mur naħsel ukollat. U rrid nititija dal-video mhux ħaneditjah filgħodu żgur li lex. Filgħodu rrid inqum kmieni għax għadha għandi brunch filgħodu u l-bqija għandi ġurnata mimlija moħħti x'amur naraw Wicked filgħaxija wkoll. Oh my god, fl-aħħar ħanara Wicked. Għadkom qastafu kemm żammejt soda biex ma mhux narah waħdi l-Olanda biex narah moħħti għax qalt li please stennini la sena l-oħra rajni flimkien ukoll. So stennejt u kont paċenzjuża soda ħamur narah flimkien xil-5 minn għalija ma qabel irridu mmorru shoreline li by the way ħadkun l-ewwel darba tiegħi shoreline għax mort shoreline jien qabel u għandna xi qadi l-hemmhekk. Dak kollox għal-għada ta' ħatkun nice sister date. Filgħodu brunch imma ma' ħabiba tiegħi ma' Daniela mhux moħħti. Imbagħad niġi hawnhekk u nħorġu. So a very long day barra rġajt. U mu missieri da 3 ijiem imsiken ma tantx ħajrawni. Imma issa ngawdihom ta' ġifieri fil-miliet u hekk imma illum bil-kamera jtom ħlif meta kilt li kell f'nofsinhar magħhom. Ma raja on turux. Anyways, ħanħalikom lejli tajjeb narakom għada għal-ġurnata ta' vlogmas oħra baqa' biss jumej ta' vlogmas u 3 ijiem għal-miliet nispera li sejtu Christmas shopping jekk tagħmlu Christmas shopping għaliex jekk le oh my god qed tistressjawni għax jiena is-sena l-oħra kont hekk u kemm stressjajt I'm so happy li dis-sena ħlistu qabel. U narakom għada il-lejl tajjeb. Ciao ciao.